Il-Partit Nazzjonalista jkompli juri l-inkonsistenza u nuqqas ta' pożizzjoni ċara dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-erba filgħaxija Simon Busuttil qal li jħossu sodisfatt bit-tibdiliet li saru fl-avviż legali. Għal ukoll li ma jaqbilx ma' tibdiliet li saru bejn il-Gvern u l-Kummissjoni Ewropea u li se jressa emendi fil-Parlament biex dawn jiġu indirizzati. Fl-istess waqt qal li kuntent bil-bidliet li saru fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment bis-saħħa tiegħu. Żguru li l-iskema bedlet b'mod pjuttost kbir minn dik illi kienet fil-bidunet u dan grazzi għall-insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Fis-16 ta' Jannar l-għadda Simon Busuttil iżda ħaseb mod ieħor tant li buċċu minn quddiem ftaħar li l-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea kienu kontra Malta. Il-Prim Ministru irnexxielu jaqqat lil kulħadd. Mhux favur tiegħu, imma kontra tiegħu. Mill-Parlament Ewropew sal-Kummissjoni Ewropea. Iżda ġara li ftit jiem wara l-Kummissjoni Ewropea approvat il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Għall-ewwel darba ma' Simon Busuttil naqdu deputati nazzjonalisti sabiex juru l-appoġġ tagħhom. Deputati iżda li jażlu jaħarbu minn mistoqsijiet ta' One News. Naħseb il-Kummissjoni tat prova il-Gvern għal darba oħra t-tielet darba konsekutiva kellu ibiddel li kien notice għax ma kienx tajba, ma kienx tirrispetta l-prinċipji dak li għandha tkun ċittadinanza ta' pajjiż. Għadek temmen fil-protest ġudizzjarju? M'għandekx kumment dwaru? U saħansitra deputat ieħor bħal Xarlo Bonici li għażel ma jattendix għal konferenza tal-aħbarijiet b'raġuni għax qasbiss kien ra l-avviż legali li ħareġ il-Gvern dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. X'inhi r-reazzjoni tiegħek wara li l-Gvern ħareġ l-avviż legali llum dwar il-programm ta' ċittadinanza? Għadni rid nara ma rajtix. Onestament għadni ma rajtx x'ħareġ dal-għodu. Imma taħseb il-Partit Nazzjonalista għandu jibda l-pożizzjoni tiegħu?